L-apatija u l-firda li hemm fil-Partit Nazzjonalista bħalissa minħabba l-vot dwar il-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ kompliet toħroġ fil-beraħ. Din ħarġet bil-kummenti ta' Ried, wieħed mill-kandidati li jimmira li jsir il-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. F'intervista mal-Independent, id-deputat Awċi għadda l-battuti tiegħu lejn il-kap Simon Busuttil u sostna li kieku kien jagħti free vote lid-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Kolli l-ebda diffikultà li fix-xhus bħal dawn ix-xhus li kellna matul din il-ġimgħa jingħata free vote bħalma fl-aħħar mill-aħħar ingħatat fil-ġimgħa. Inti kont tagħti free vote. Jiena ma kien ikolli l-ebda problema li Il-kandidat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista kkonferma wkoll li Edwin Vassallo ma kienx waħdu li kellu problema bil-liġi mresqa fil-Parlament. U d-deputat Edwin Vassallo u deputati oħra li kellhom anke problema fuq din il-liġi. Kien hemm oħrajn? Kien hemm oħrajn li esprimew il-pożizzjoni tagħhom. Bl-inkwiet internet ikompli jirrenja fil-Partit Nazzjonalista, saħansitra l-ġurnalista għaddiet kumment ta' min jixtar dwar kemm l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ivvutat b'konvenjenza iżjed milli b'konvinzjoni għal-liġi dwar l-ugwaljanza fiż-żwieġ. Jien ma jkolli l-ebda problema li nagħti free vote fl-aħħar mill-aħħar. Bir-rispett kollu, ta' ġifieri tagħti free vote meta inti dak kien parti mill-programm elettorali tal-partit. Mela, il-programm elettorali kien fih Kieku dak kien fuq l-abort, ngħid għandek raġun.